Se tkompli tissaħħaħ ir-riċerka dwar is-sajd bis-sem tas-sajjieda bit-tiġdid tal-iskema inwet u riċerka flimkien ma' sajjieda. F'din ir-riċerka s-sajjieda jitħallsu 320 euro għal kull sajda. Din l-iskema tkompli tissaħħaħ ir-riċerka fis-settur tas-sajd u tidħol kexxun mal-obbligi nazzjonali li għandha Malta bħala membru stat tal-Unjoni Ewropea. B'din l-iskema f'perjodu ta' inqas minn sentejn, l-Aġenzija Aquatic Resources Malta rnexxielha tagħmel kisbiet sostanzjali kif spjega l-Kap Eżekuttiv Frank Fabri. Permezz ta' din l-inizjattiva madwar 60 sajjied Malti wera l-interess li jidħol f'din l-iskema biex flimkien ma' riċerkaturi tal-Aġenzija joħorġu għal 44 sajda differenti li minnhom tinġabar l-informazzjoni li fuqha naturalment aħna nkunu nistgħu inwettqu ir-riċerki tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Alicia Buġija Sajd qalet li b'din ir-riċerka se tkompli tinġabar informazzjoni dwar l-ibħra l-ħut biex il-Gvern ikun jista' jfassal politika għan-nies. L-għażla tas-sajjieda se ssir permezz ta' polza pubblika s-sibt li ġej fil-Forti ta' San Luċjan.